Huwa evidenti li l-Gvern tefa' l-proġett tal-link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer fuq l-iskaffa u allura jeħtieġ immedjatament li jkollna pjan fit-tul rigward il-konnettività bejn Għawdex u Malta. Sostna dan Daniel Borch, il-kap eżekuttiv tal-Gozo Business Chamber, li appella għal investiment b'saħħtu fis-servizz tal-vapuri bejn iż-żewġ gżejjer. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jinsisti mal-Gvern biex isir dan l-investiment u dwar il-ħtieġa tar-raba vapur u mhux wieħed second hand kif għandha bħalissa l-Gozo Channel u li mhuwiex jaqdi ħtiġijiet tal-Awċin, tal-Maltin u tat-turisti li jaqsmu għal btajjel lejn Għawdex. Fil-Malta Independent on Sunday il-Gozo Business Chamber tappella għal direzzjoni ċara u pjan fit-tul. Dan apparti illi għandha tittieħed deċiżjoni dwar it-tip ta' investiment illi hemm bżonn isir sabiex jissaħħaħ is-servizz tat-trasport bejn Għawdex u Malta. Daniel Borch ifakkar li l-flotta preżenti tal-Gozo Channel issa għandha 25 sena u jekk jiżdied bastiment ġdid dan għandu jkun aċċessibbli għal kulħadd u bi standards għoljin biex ma jniġġis. Il-Kamra tan-Negozju Awċija ma taqafx hawn. Titkellem ukoll dwar il-ħtieġa ta' aktar investiment fil-portijiet tal-Imġar u ċ-Ċirkewwa. Anke hawn l-aħħar investiment kien sar minn gvernijiet nazzjonalisti. Intant dwar il-Fast Ferry Daniel Borch appella sabiex tiġi rranġata l-iskeda u l-ħinijiet tat-traġetti bilan illi dan is-servizz ikompli jitjieb. Borch qed jgħid illi minkejja kollox xorta teżisti ħtieġa illi jitfassal link permanenti bejn Għawdex u Malta.